wowed film audiences with a performance in Bernardo Bertolucci's 2000. Kemm nixtieq kont minn floku, Kristi. Tirranġa ruħek. Ekku, sewwa tajt. Nirranġa ruħi. Forsi nibda ngħix fl-aħħar. X'qed tajt Reb? U għax int għandek kollox. Għandek kwiet fid-dar. Bħalissa vera u l-kwiet. Xillum biss, inkul meta niġi hawn nieħu r-ruħ. X'hekk għandek paċi. U fuq kollox għandek ġenituri li jirrispettawk. Qed tajtek għax ma tismanix nilletikaw. Vera, qatt ma smajtkom tillitikaw. U nejra għalik, għax għandek ġenituri li jirrispettawk u moħħhom miftuħ. Mhux bħal tiegħi, kull darba li jaraw wiċċi jridu jaqirdu, mbagħad missieri. Minn 10 kelmiet 8 minnhom tmaqdir. Rebecca qed tisfratta, Rebecca kemm intraskorata, Rebecca mhux qed tistudja. Tmaqdir u aktar tmaqdir. Mu qed jgħidlek hekk għall-ġid tiegħek. Nixtieq li l-ġid sabiħ, jkissir li self-esteem bit-tajt. Mhux l-intenzjoni tiegħu li jkissirlek is-self-esteem. Mek qed jagħmel ta' u vera ddejjaqt. Li kieku għandi xi ftit flus kont nikri xi flett u nitlaq mid-dar. U taħseb se solvi l-problemi tiegħek billi tagħmel hekk. Iktar taħrab minnhom. Ma tal-anqas nistrieħ mill-qrid. U tmur tgħix waħdek u titaħseb għall-ikel għat-tindif, titħallas l-ispejjeż tad-dawl u l-ilma, taħseb aħjar hekk. Lesta l-kull sagrifiċċju. Imma int qatt ħsibt kif tista' tejjeb ir-relazzjoni tiegħek u l-papà? Impossibbli. Kawża mitlufa. Ħanajdlek x'tagħmel. Niġi qatantkom. Le Reb, postok fil-familja tiegħek. Mela x'idea għandek? Għandi suġġeriment għalik. Sibu mument kwiet u għajdlu int kemm importanti għalik. Ma nafx nagħmel. Ekku, inti tħoss il-papa tiegħek ma tantx għamillek komplimenti. Għamilhom lu int. Ma naħsibx ta. U hija Reb, ftit kuraġġ. Xi kultant għal dak li nixtiequ aħna, rridu nkunu aħna li nagħmlu l-ewwel pass. Kull familja tista' tkun sabiħa. F'kull familja il-ġenituri jistgħu jgħidu dawn huma uliedi leżiż li fihom insibu l-għaxqa tagħna. Mill-Evanġelu ta' San Luqa. Il-poplu kien qiegħed jistenna ħerqan u kulħadd kien jistaqsi lilu nnifsu dwar Ġwanni jekk kien xu l-Messija. Għalhekk Ġwanni qabad u qal lil kulħadd: Jien ngħid għalija nammitkom bl-ilma, imma ġej wieħed aqwa minni li ma jistħoqlix inħollu l-qfieli tal-qorq tiegħu. Hu jammitkom bl-Ispirtu Santu u n-nar. Ġara li wara li tammet il-poplu kollu, Ġesu tammet ukoll, u waqt li kien qiegħed jitlob, is-smawit infetħu u niżel l-Ispirtu Santu u der fuqu fis-sura ta' ħamiema. U mis-sema ġie leħen jgħid: Inti ibni l-Ażiż, fik sibt l-għaxqa tiegħi. Għandna ħafna familji tajbin illi fihom is-saltan, il-paċi u l-armonija. B'tali mod illi pereżempju il-ġenituri wara ġurnata xogħol jgħidu għaw x'issa samur id-dar u nsib il-familja u nqatta' ftit ħin ma' marti ma' raġel tiegħi ma' wliedi. U tfal jistgħu jgħidu l-istess. Tip il-familja ta' Kristin illi Rebecca ġiet dika lejra qaddisa għaliha. Għandna xi familji oħrajn li din l-armonija u din il-paċi fil-familja ma jinħassux daqshekk. Fuq daw sa nitkellem, mhux sa nitkellem fuq il-familji fejn hemm problemi u problemi kbar, għax hawn id-diskors irid ikun ferm u ferm differenti. F'dawn il-familji bħal ta' Rebecca fejn l-armonija u l-paċi ma jinħassux daqshekk, ma jkunx hemm problemi kbar. U wieħed jista' jsib soluzzjoni għalihom it-tip illi Kristin issuġġeriet li Rebecca. Fil-Vanġelu tal-lum għandna espressjoni veru sabiħa illi l-missier f'dal każ il-missier Alla jgħid fuq ibnu Ġesu: Inti ibni l-Ażiż, fiki il-għaxqa tiegħi. Żgur illi għal ħafna u ħafna ġenituri uliedhom
huma l-għaxqa tagħhom. Jgħiduha jew ma jgħiduhiex, jammettuha jew ma jammettuhiex. Uliedhom huma l-għaxqa tagħhom. Tantu hekk illi anke fejn ma jesprimuhiex, jekk xi ħadd jgħid xi ħaġa kontra wliedhom, mill-ewwel jaqbżu u jiddefendu. Ma dan il-punt li il-ġenituri jeħtieġ juru x'qed iħossu għal uliedhom. Għax l-ulied iridu jkunu jafu li huma l-għaxqa tal-ġenituri tagħhom, iridu jħossuha. Kellha raġun Rebekka tgħid illi kultant il-ġenituri tiegħi ħlief jikkritikawni ma jagħmlux. Iwa, l-atmosfera tinbidel drastikament. Jekk xi darba Rebekka tisma' l-ġenituri tagħha jgħidu dina hija l-għaxqa tagħna, għax dina bintna li nħobbuha. Żgur li hekk hu, ma forsi ma jgħiduhiex. U l-istess għandu jkun fir-rigward tal-ulied lejn il-ġenituri. Kemm ulied jgħidu dawn huma missieri u ommi u fihom insib il-għaxqa tiegħi jien. Żgur li jkunu jħobbuhom, żgur li jkunu jirrispettawhom ħafna minkejja kultant il-clashes li jinqalgħu minħabba opinjonijiet differenti ġejjin mill-età jew il-kultura differenti li jkollhom il-ġenituri u l-ulied. Jeħtieġ nesprimuha. Dawn huma il-ġenituri tiegħi, jiena fihom insib il-għaxqa tiegħi. Dawn huma ħuti li jiena fihom insib il-għaxqa tiegħi. Il-qofol tal-familja hija l-imħabba. Din l-imħabba teżisti f'ħafna familji biex ma nesaġurax u ngħid fil-familji kollha. Imma jeħtieġ li nuruha. Kif Alla l-missier uriha ma' ibnu u juriha magħna. Il-lejla fis-6:30 l-Arċisqof Pawlu Cremona se jiċċelebra qudiesa għal koppji li żżewġu fl-2009. Din il-qudiesa se ssir fil-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt. Nhar it-tlieta u l-erba' il-kappillani tal-parroċċi f'Malta ser jinaqdu flimkien mal-Arċisqof f'Livin fis-seminarju f'Tal-Virtù. Ir-riflessjoni prinċipali tagħhom ser tkun dwar ir-realtà tal-faqar f'Malta. Għal parti mill-Livin ser ikunu preżenti wkoll il-kappillani Awċin. Bħallum ġimgħa fis-6 ta' filgħaxija l-Arċisqof se jiċċelebra qudiesa fil-Knisja Parrokkjali ta' Ħaltarxien fil-ftuħ ta' żjara pastorali f'din il-parroċċa. Wara l-qudiesa l-Arċisqof jiltaqa' wkoll ma' dawk preżenti. L-applikazzjonijiet ta' dħul fl-iskejjel tal-Knisja fis-sena 2010 fil-klassijiet Kindergarten 1, Kindergarten 2 u Year 1 se jkun jistgħu jinġabru mis-Segretarjat għall-Edukazzjoni tal-Kurja tal-Arċisqof il-Furjana minn nhar it-2-11 sal-4-13 ta' Jannar bejn id-9 ta' filgħodu u nofsinhar u bejn it-3 u l-5 ta' wara nofsinhar. Aktar informazzjoni hija disponibbli fuq is-sit tal-Knisja f'Malta www.maltadiocese.org.